Tul il-jum tas-Sibt numru kbir ta' voluntiera fosthom kunsilliera minn 16 lokalità differenti ħaslu qatt ta' karozzi f'dik li ssejħet Car Wash Nazzjonali. Żorna l-lokalità tal-Imġar fejn minkejja li l-voluntiera kienu mħabbtin mhux ħażin deru sodisfatti li se jgħinu lil min f'dan il-mument u fil-bżonn iktar minnhom. Dan għax il-flus miġbura minn din l-attività marru biex tkompli tingħata iktar għajnuna mill-SOS Malta fil-kriżi tar-refuġjati li l-Ewropa qed taffaċċja bħalissa. Ifhem, tagħtina xogħol volontarjat u jħamel l-ebda deni u ġiet qed nagħmlu. Minħabba l-sitwazzjoni ta' dawn in-nies hija minħabba l-kriżi li spiċċaw qegħdin fil-bżonn tagħna qegħdin nagħmlu li nistgħu permezz ta' żgħażagħ aħna ta' żgħażagħ imġarin li ħadu sehem fi proġetti tal-Kunsill Lokali u ħassew li għandhom jagħtu xi ħaġa lura lill-komunità f'din iċ-ċirkustanza lir-refuġjati. Li nagħti nagħmel ħin tiegħi għal bżonnijiet ta' ħaddieħor u nkun nistgħu ngħinu fejn nistgħux. Fost dawk il-persuni li ħaslu l-karozzi tagħhom f'din inizjattiva kien hemm id-deputat mexxej Laburista Tony Abela. Abela faħħar din inizjattiva li ġiet organizzata mir-rappreżentanti mit-tliet partiti politiċi, il-Knisja u l-Komunità Kummerċjali. U dawn it-tip ta' attivitajiet li bħalissa kontemporanjament għaddejjin firħula oħrajn fihom infushom jibgħatu messaġġ illi il-poplu Malti huwa poplu illi meta f'mument bħal dawn jara nies oħra li tassew għandhom bżonn ħafna aktar minn ħaddieħor ma jiddejjaqx jagħti is-sem tiegħu mingħajr kundizzjoni u riserva ta' xejn. Kull min mar ħasel il-karozza tiegħu fin-National Car Wash Day ta' donazzjoni ta' €5. €5 li għalkemm tista' tidher ftit se tagħmel differenza.